Il-kunċert 1565 The Musical in Concert għandu lan li fakkar l-450 sena mill-assedju l-kbir. 10 snin ilu l-grupp Masquerade kien qabbat lil maestro Paul Abela biex jikteb il-mużika l-produzzjoni dwar dan l-avveniment storiku fil-waqt li Malcolm Gallia kiteb il-lirika tal-kanzunetti. Li aħna konna tellajna propjament f'dan il-post fis-sala tal-Mediterran, live show bil-cast kollu, bis-set u bil-kostumi u bil-effetti kollha immaġinabbli 10 snin ilu. Ħadd tkun serata mill-isbaħ u issa jonqos ovvjament naraw l-udjenza hawnhekk ġewwa sala tal-Mediterran u niċċelebraw di l-festa ta' parti mill-istorja tagħna dakinhar. Fil-kunċert ta' nhar il-Ħadd u t-tnejn se tieħu sehem l-Orkestra Filarmonika ta' Malta flimkien ma' qatt ta' kantanti fosthom Eleanor Spiteri, Roger Terrazzona, Georgina Abela, Mark Tonna u t-tenur Cliff Zammit Stevens. Ovvjament il-mużika hija l-qalb ta' dan il-kunċert. Kantanti biċċiet minnhom huma l-oriġinali li kienu ħadu sehem qabel u oħrajn ġodda wkoll. U għandna kor ta' 6 ruħ ukoll, jiġifieri ħajkun spettaklu mill-isbaħ. Għandna grafika, għandna ovvjament l-orkestra sabbaħ is-sala u l-mużika speċjalment. Se jkun hemm ukoll kor magħmul minn żgħażagħ u tfal. Meta tieħu sehem ma' mużiċisti bravi bħal daw, ma' kantanti daqshekk professjonali, tistenna tendenza kbira u tistenna xi ħaġa professjonali ħafna u hija xi ħaġa li ma tistax tiddiskrivija. Il-ġrajja tal-musical isseħħ waqt l-assedju l-kbir u tirrakkonta l-istorja ta' Henry de Vallet li jsiru ħobb lil Anna, tfajla raħħala Maltija. Dan fis-sajf tal-1565, sajf li ma ħafera lil ħadd. Ir-relazzjoni qasira imma passjonanti tagħhom hija murija fuq soundtrack oriġinali li huwa patriottiku, glorious u fl-istess ħin taqsim il-qalb. 1565 hija kompletament Maltija. Kompożizzjoni Maltija, direzzjoni Maltija, lirika minn Malti, nistieden in-nies u jiġu jaraw x'kapaċi jagħmlu l-Maltin lid-darba.